L-anzjanità hija fażi fil-ħajja li wkoll għandha l-aspirazzjonijiet favur il-kwalità tal-ħajja. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela fi żjara li għamel lill-anzjani residenti f'San Vincenz de Paul, akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Abela u segretarju parlamentari għall-anzjanità Malcolm Paul Ġuż Ganja. Il-Prim Ministru nota kif is-servizzi f'din ir-residenza jingħataw b'dinjità u qal li f'kull post li jgħix kemm jekk f'residenza tal-anzjani jew fil-komunità, kull anzjan ħaqqu kwalità ta' ħajja li tixraq f'ambjent isbaħ u komdu. Fi żjara f'St. Joseph Ward 5, imbagħad ġie spjegat kif f'San Vincenz minn sala waħda illum hemm 3 iswali għal koppji għall-anzjani li qabel qal kienu mifrudin. Intqal li l-iswali għal koppji huma magħmra f'ambjent ta' dar bit-televiżjoni, kċina żgħira, sufan u kamra tal-banju kull kamra. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem mal-anzjani wkoll dwar is-servizzi li qed jirċievu. Fost dawn l-anzjani mis-sezzjoni Narċis fejn din is-sena beda proġett pilota dwar kura intermedjarja li laqaf ftit aktar minn 100 pazjent bl-età medja ta' 85 sena. Il-kura intermedjarja tiġbor taħt il-kappa tagħha dawk is-servizzi tas-saħħa li servu ta' pont bejn il-bżonn ta' kura akuta fl-isptar Matedej u kura fit-tul jew fil-komunità. Il-Prim Ministru ltaqa' wkoll mal-anzjani ta' Sala Padre Pio wieħed fejn qal li bħal fis-swali l-oħra ta' San Vincenz qed isir investiment fit-teknoloġija. Dr. Abela temm billi rringrazzja lil ħaddiema u lil professjonisti li qal jaħdmu b'dedikazzjoni sieħa mal-anzjani.